Fl-aħħar 4 snin, Transport Malta approvat 15,000 voti għal mezzi ta' trasport aktar notfa u sostenibli bil-valur il-aħħa id-9 miljun euro. F'nofs ix-xahar ta' frar, il-Ministeru għat-Trasport flimkien mal-awtorità li tħaddem dawn l-iskemi ħabbru l-estensjoni tagħhom. L-iskemi estiżi huma 7, fost oħrajn skemi li promovu x-xiri u l-użu ta' vetturi elettriċi, muturi elettriċi u bil-petrol b'emissjonijiet baxxi, roti b'mutur elettriku, kif ukoll vetturi aktar aċċessibbli għal persuni b'diżabilità jew b'mobilità ridotta. Il-Ministru għat-Trasport Chris Bonnet qal li l-pakkett ta' miżuri għal din is-sena jirrappreżenta investiment sostanzjali. Din is-sena laqgħet naraw dan ir-rispons tan-nies sedin noħorġu 33 miljun euro oħra biex inkomplu għaddejjin bl-inċentiv mhux bil-kastig biex immorru għal vetturi li huma iktar effiċjenti u iktar ambjentali. Dan l-ammont juri illi għatanna fost l-ikbar grants fl-Ewropa u għanna fost l-ikbar rata ta' vetturi elettriċi fl-Ewropa. Minnaħat jaw il-kap eżekuttiv ta' Transport Malta Kert Farrugia qal li għal dawn il-grants jistgħu japplikaw għalihom dawk kollha li xtraw il-vettura tagħhom mill-ewwel ta' Jannar ta' din is-sena. Ġifieri jekk xi ħadd xtara vettura tiegħu mill-ewwel ta' Jannar 2026 jista' jibbenefika minn dan il-grant ukoll. L-applikazzjonijiet huma miftuħin fuq il-website ta' Transport Malta. Is-Sur Farrugia qal li dan l-investiment jikkonferma l-impenn tal-Gvern li jkompli jibni futur aktar nadief u effiċjenti fis-settur ta' trasport filwaqt li jissaħħaħ il-kwalità tal-ħajja taċ-ċittadini u jikkontribwixxi għal miri ambjentali nazzjonali.